Dawl ġdid fuq il-ftehim li permezz tiegħu il-konsorzju Skanska ma setax ikun infittex wara li tlesta l-bini tal-Isptar Mater Dei. Waqt attività politika f'Bormla, l-Prim Ministru Joseph Muscat tax jifhem li hemm provi li l-eks kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi Brian St. John ipprova jeqret xi dokumenti. Alla jbirek dan kien sakkar il-karti f'sejf. Forsi qatta xi karti wkoll. Forsi għandna ritratti tiegħu qed iqatta l-karti wkoll. Forsi. Il-Prim Ministru qal li kien Brian St. John stess li semma l-waiver li jingħatat l-Skanska. U kien hemm problema relattivament żgħira ta' ġibjun f'Mater Dei fejn kien hemm bżonn 200,000 sabiex jisewwuh minħabba l-kwalità tal-konkos ukoll. U dan is-sinjur għalilhom le dan ma nistgħux infittxuhom għal dawn il-flus għax konna affirmajna dik il-karta li ma nistgħu infittxuhom għal xejn. Il-Prim Ministru fakkar li l-Isptar Mater Dei sewa 700 miljun euro ferm iktar minn kemm stmat u fil-waqt li ħas 17-il sena biex inbena il-konkos ma kienx b'saħħtu. U meta ġejna biex inżidu għamilna t-testijiet u ndunajna illi mhux konkos tas-soqfa jew tal-kolonni kien hemm, konkos tal-bankini kien hemm. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-iskandlu ta' Għawdex qal li Simon Busuttil akkuża lil whistleblower Giddib wara li kellmu bl-inqas mod responsabbli possibbli. Allu, u inti jekk kont taf tilfu l-elezzjoni x'qatt tagħmel dan ix-xogħol. Issu rid jgħidlu kieku rbaħna l-elezzjoni sta jibqa' tgħaddej. Hekk issu rid jgħidlu x'affarijiet dawn dik ir-responsabilità tal-kap tal-Oppożizzjoni li jgħid hekk. Il-Prim Ministru qal ukoll li minn barra li Simon Busuttil tkellem kontra l-whistleblower attakka lill-Pulizija, lill-Avukat Ġenerali u lill-Qorti. Jekk Simon Busuttil ħajkun qed jattakkakom, dan il-Gvern ħajgarantixxi il-protezzjoni biex dejjem toħroġ il-verità.